biex naslu kulħadd ifittex ix-shortcut. U fejn jidħol il-fat loss, naċċettaw u importanti ħafna niftakru li għandna bżonn iż-żmien. Għax jekk aħna ħanoqsu f'daqqa, iċ-ċans kbir huwa nerġgħu nitilgħu f'daqqa. Mela qogħdu attenti. Però hemm żewġ shortcuts illi huma tajbin kemm għar-riżultati u anke għal saħħitkom. Allura dawn nixtieqkom tadottawhom. Number 1, shortcut 1 għal fat loss aħjar, aqta zokkor. Kemm hija easier said than done għal ħafna minnha. Però hija l-iktar shortcut faċli għax sabu relazzjoni kbira bej kemm niklu zokkor u kemm ikun kbir anke l-waist tagħna. Shortcut oħra tu, tagħmilx sigħat il-ġim, tagħmilx sigħat dejjem timxi, aqbad nofsija, però tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa li fiha ħadħaddem ġismek kollu. Jien nappellalek illi inti titernja f'ambjent ta' grupp fejn għandek is-support ta' nies li huma simili tiegħek u għandek trainer forsi anke tnej li mhux biss qed juruk x'għandek tagħmel imma kif tagħmilhom ukoll. Għax fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa. Niltaqgħu.